Fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ivara l-proposti tiegħu b'risq saħħa mentali aħjar f'pajjiżna. Hekk ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt l-intervista tal-ħadd filgħodu fejn spjega li għalih is-saħħa mentali mhix problema li għandna nindirizzaw biss meta sseħħ iżda anke bl-edukazzjoni. Saħħa mentali ma narajx biss mod wieħed kif se nittekiljaw il-problema meta sseħħ. Imma kif ukoll se nkunu qegħdin bl-edukazzjoni naraw li l-tfal tagħna minn minn jkunu żgħar nalmuhom jiddiljaw mal-issues, mal-emozzjonijiet li jkollhom, mad-diffikultajiet li jkollhom. U allura anke huma jkun jistgħu japprezzaw illi għada pitada waqt li se jkollhom diffikultajiet kif se jkunu qegħdin jiddiljaw ma' dawk id-diffikultajiet. Bernard Grech irrefera l-pandemija li għaddejjin minna u kif din wessat il-problema tas-saħħa mentali, partikolarment minħabba lejja mentali li mbagħad tista' twassal għal problemi oħrajn. Il-pandemija naħseb illi wesset ħafna il-problema tas-saħħa mentali. Saħħa mentali għandha spettra wiesa ħafna. Għandek min ibati b'mart ereditarju ta' dak it-tip, min għandu kundizzjonijiet illi ikollu jew joħorġulu matul is-snin. Però jkollok min ħafna nies u l-pandemija naħseb li ġabet aktar ovvja li jkollhom anke ejja mentali li jistgħu waslu għal affarijiet oħrajn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma wkoll l-isfidi infrastrutturali li għandu l-pajjiż fosthom il-ħtieġa ta' sptar mentali ħafna ħjar minn Monte Carmeli kif ukoll ċentri oħrajn li joffru servizzi relatati għal dawn il-problemi. U refera għalhom li dan l-aħħar kelmitu dwar it-trattament inuman li kellu bina fejn qal li fi żminijiet tal-lum dan m'għandux ikun u kull pazjent ħaqqu jkollu d-dinjità tiegħu imħarsa. Madankollu sostna Bernard Grech hemm bżonn ukoll ta' għajnuna mhux neċessarjament fi strutturi u hemm fejn bħala pajjiż irridu naħdmu ħafna biex insaħħu dik l-għajnuna. Tenna li l-problemi ta' saħħa mentali diġà huma magħna, iżda l-esperti qed ibassru li din se tkun l-epidemija tal-futur għax se tkun qed taffettwa numri kbar ta' persuni madwar id-dinja kollha. Ejjew napprezzaw illi din hija t-triq il qudiem li noħduha bis-serjetà, żgur li ma jistax ikollna iktar nies li qegħdin f'nuqqas ta' dinjità ġewwa postijiet fosthom Monte Carmeli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din il-kwistjoni hija l-qalbu ħafna u għalhekk se jara li la darba l-gvern ma kellux roadmap, gvern ġdid immexxi minnu jipprepara għal dak kollu meħtieġ.